Fiħdan l-Unjoni Ewropeja 84 miljon persuna, bejn wieħed u ieħor 16 tal-popolazzjoni Ewropeja jiexu fil-faqar jew friskju ta' faqar. Fos dawk li jistaw jaqgħu fil-faqar insibu l-anzjani. Skont iċ-ċensiment nazzjonali li sar fl-2005, f'pajjiżna kienu un 77,434 persuni ta' 60 sena jew ikbar. Din iċifra ċifra tirrappreżenta kważi 20 tal-popolazzjoni li jaħdmu biqlieħ fil-pajjiż matul dak iż-żmien. Il-grupp ta' 65 sena u iktar il-lum jirrapprezenta ta 13.7% tal-popolazzjoni, zieda fuq il-11.4% fl-1995. Il-segretarju parlamentari għal-anzjani u kura fil-komunità Mario Garja jisosni li l-anzjani u il-pilastru principali ta' soċjetà u għajisħa li għawn 4.500 persona li għandhom id-demenzja u sa' sena 2025 il-numru tan-nies li batu bid dimenzja kważi sejjer doppja u jitla 6.345 u dan jagħmel l anzjani aktar vulnerabli. F'pajjiżna rata ta' twelid qiegħda tonqos, in-nies qed jgħixu aktar u dan ifisser li n-numru ta' anzjani fis-soċjetà qiegħed dejjem jikber. Minnaħal-ohra l-oħra rata ta' mortalità fir-residenza San Vincenz de qed dejjem tonqos. Għal daqstant għas-Sena Ewropeja 2010 li hija dedikata għal ġlieda kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali, l-appell qed isiruha biex titqajjem kuxjenza u rispett lejn l-anzjani.